Fiż-żona magħrufa bħala l-Bajja ta' San George Birzebbuġa kull darba li l-kurrenti jkunu l-ġewwa, il-baħar qed jispiċċa fit-triq. Minħabba f'hekk kif jixhdu daw il-filmati l-karozzi bilkemm ikunu jistgħu jgħaddu. Dan kollu qed ikun ta' inkonvenjent ukoll għal miet ta' familji li jgħixu fil-madwar. Din mhux l-ewwel darba li r-residenti ta' Birzebbuġa ddew minn din is-sitwazzjoni kif jixed is-Sindku ta' Birzebbuġa Joe Farrugia. Din is-sena raġa' qabad ġej. Aħna il-biża' tagħna li hija bħala konsill huwa lek ikompli jinbla il-bini li hemm huwa qiegħed kważi l-istess livell tal-baħar u dawk id-djar li hemm joqogħdu f'dawk l-inħawi fil-Bajja ta' San George u jekk jibqa' jinbla se jerqu bl-ilma. Id-djar tagħhom ikunu meqem bl-ilma. Is-Sindku ta' Birzebbuġa qal li l-Kunsill tkellem ma' Transport Malta, iżda qalulhom li l-proġett jirrikjedi spejjeż kbar u se tkun diffiċli ħafna li jsir għalissa. Għajna fuq il-post u hemm spejjeż kbar għax billi l-bini hija tażat mal-livell tal-baħar, hemm spiża enormi li qed jogħla l-bini l-ilma tax-xita li jiġi min-naħa tal-widien bil-forsi li jgħaddi minn hemm. Il-problema hija kbira ħafna. Lokalitajiet oħra li fix-xhur tax-xitwa jgħaddu mill-istess sitwazzjoni huma l-Imsida u anke Witilajn.